L-Ene Malta li ħafġet kollox, kella ħażnet materjal perikolus mhux kif suppost. L-eks awditur tal-MEPA spjega kif il-Merkaptan oriġinarjament inħażnet mill-Ene Malta f'tankijiet fuq rampa fejn jidħlu t-trakkijiet biex jabbu ċilindri tal-gas fil-qajjenza. Wieħed mit-tankijiet iżda beda jillikja u n-nies tal-madwar bdew ixommu irwejjaħ qawwija. Bil-għan li tipprova teħles mill-problema, l-Ene Malta tefat il-Merkaptan f'containers oħra li ma kinux adattati u għalquhom fil-konkrit iżda it-tankijiet xorta baqgħu jillikjaw. Mingħajr ma ħabbret xejn pubblikament l-Ene Malta ddeċidiet li ġġorr il-Merkaptan għal post ieħor. L-ewwel ittieħed kordin iżda wara protesti mir-residenti intervjena d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li informa lill-MEPA illi hemm illegalità. Il-Perit Falzon jgħid li għall-ewwel il-MEPA m'għamlet xejn iżda jumej wara id-Dipartiment tas-Saħħa bagħat jgħid il-MEPA li l-problema kienet solvuta mingħajr ħadd ma staqsa kif. F'dal każ kien hemm perjodu ta' 3 xhur li fih il-MEPA m'għamlet xejn. Għaliex mingħajr li l-problema solvuta, mingħajr ma kienet taf kif solvuta. Joe Falzon jgħid li fil-fatt il-problema ma kienx solvuta. Il-Merkaptan ittieħdet benajsa fejn inħaraq ammont sostanzjali minnu iżda wara protesti mir-residenti il-kimika ttieħdet f'kamra tan-nar fl-inħawi tal-imġar. Peress li din il-kimika tieħu n-nar malajr, sit il-Kamra talab lill-Ene Malta biex tneħħi t-tankijiet minn hemm u allura l-Korporazzjoni tal-Gvern ma kellix għażla oħra ħlif li taħraq il-Merkaptan. Billi ħassew li qed f'diżabitat mhux se joħolqu l-ebda bejt, il-problema hi li daw inxtam minn nofs Malta mid-dera dan. Kien hawnhekk li huma ħarġu sqarrija fuq x'ġara, kienet very vaguely worded mod li ħadd ma kien jaf ġara fir-realtà. Wara li minn spezzjoni fl-Ene Malta ir-riżulta li t-tankijiet tal-Merkaptan ma kinux għadhom maħżuna hemm, il-MEPA kitbet liċ-Chairman tal-Ene Malta u staqsietu x'sar minn din il-kimika b'dan iwieġeb biss illi m'għandux minn din il-kimika. L-eks awditur tal-MEPA qal li suppost kellhom jittieħdu passi bil-qorti imma xi raġuni waqaf kollox hemm. Hija kważi kumedja li mhux xi traġika, qed tiddila ma' ħaġa vellenuża u taqbad perikoluża. Il-Perit Joe Falzon qal li pajjiżna ma jistax jaċċetta sitwazzjoni fejn il-korporazzjonijiet tal-Gvern jaġixxu b'dan il-mod fuq każ serju li kien żvelat biss għaliex il-kimika kienet waħda li tinxtam. Kien xi ħaġa oħra perikoluża forsi iżjed, imma da ma tinxtamx. Ngħidu ħana ti eżempju issa mhux qed ngħid li ħaġa bħal di qatt saret għax ma nafx hawn minnu Malta, imma pereżempju materjal radioattiv. U xi ħadd tifettillu jiddisponi minnu b'mod illegali. Da ma jinxtamx. X'se jiġri? Il-problema kienet li hemm xi ħaġa mhux qed taħdem.